Każ ieħor ta' inċident bis-swizzi ta' kostruzzjoni jekk kif fl-aħħar residenza fi triq l-iskola f'Ħalqormi ġarbet ħsarat estensivi f'kamra fuq in-naħa ta' wara tal-binja. Dan meta kien qed isir xi xogħol ta' kostruzzjoni f'Sid Biswita. Qasmet l-esperjenza tagħha Sid din id-dar Charlotte Falzon li qaltilna li tirringrazzja l-Alla li ma radmuliex lil bina li sa ftit tal-ġimgħat qabel kien jaħdem f'din l-istess kamra. Kamra li ġarfet meta taw il-konkos lis-saqaf tal-binja li tmiss mar-residenza. Kontx preżenti jiena kien hemm it-tifla tiegħi ovvjament semmet ħoss kbir li ndunat li waqanna parti minn saqaf id-dar, ovvjament inżel ġejt jiena mix-xogħol u indunajna li hemm struttura qed tinbena fuq in-naħa ta' wara tad-dar tagħna. Kienet ta' tiswa ħajja ta' ibni għax kien l-uffiċċju li jaħdem fih ibni, imma nirringrazzja l-Alla ftit ġimgħat ilu Mario oġġo daru. Din mhix l-ewwel darba li Charlotte għaddiet minn esperjenza simili jekk kif ftit ta' xhur ilu l-istess parti tad-dar soffriet minn xi ħsarat kawża tax-xogħol li qed isir Biswita. Meta seħħ l-ewwel inċident, Charlotte kelmet mal-perit tal-proġett li inizjalment weda li l-ħsarat kienu se jissewwew, iżda issa donnu l-perit mar lura minn kelmtu. Jiena f'dak iż-żminijiet kelli naqgħa health issues u kont naf li rrid ngħaddi minn żewġ operazzjonijiet fi żmien ftit ġimgħat. Allura, ovvjament dak iż-żmien kwiet ikolli bżonn. U l-perit tiegħi gwidajtu jiena ġifieri l-ewwel waħda biex inżommu l-ħaġa naqra bil-kwiet u niddialogaw. Tajjeb, qatt il-perit tagħhom u l-iżviluppatur ukoll qatlu isma' jiena ma rridx xejn barra minn hawn, anke lesta li nistenna. Once li tagħtu s-saqaf intom, kemm tagħti naqas saqaf tiegħi ta' dil-kamra. La tlabtu għamara, la tlabtu madu ma xadni s'issa ma nafx hemm imkisser u m'hemmx għax ovvjament għadu mirdum il-ħaġa. Iva, sinjura, ħalli fidejna, issa niddialogaw, murħu saħtek u saħti ħatta sewwax illum il-ġurnata qegħdin fl-qegħdin. Bħalissa l-awtorità s-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol qed tinvestiga dan il-każ, għalkemm il-familja qaltilna li l-perit huwa wkoll membru tal-BCA. Net News jinsab infurmat li x-xogħol f'dan is-sit partikolari qed isir bla ma saret insurance għad-dar ta' Charlotte f'każ li jkun hemm ħsarat tal partijiet terzi kif fil-fatt ġara fir-residenza ta' din il-mara.